Ġesu għalinna il-parabola tal-iben il-ħali biex jurina kemm il-missier tas-sema iħobbna. Wieħed raġel kellu żewġ titfal. Iż-żgħir ħall flus tiegħu u mar fil-bogħod u qal se nkun aħjar ngħix kif irrid jien. Fejn mar ma kienx bħad-dar, nefaq ħafna flus u fl-aħħar il-flus spiċċawlu. Ħadd ma ħenna lih. Beda jaħdem jira l-annimali. Ħaseb aħjar immur id-dar. Kif raħ ġej missieru laqgħu bil-ferħ kollu. It-tifel il-kbir ma ħax pjaċir għax lilu missieru qatt ma feraħ bih daqshekk. Qal lill-missieru lili qatt m'għamilt li festa. Missieru qallu nifirħu għax ħuk kien mitluf u reġa' nstab. Hekk il-missier tas-sema lest biex jaħfrilna dejjem